Iktar kemm jgħaddi żmien, iktar qed niġu konxji ta' kemm huwa importanti li nagħtu każ tal-ikel u l-eżerċizzju li nagħmlu. Ħafna drabi naħsbu li l-kontroll u l-moderazzjoni fl-ikel huma tajba s-saħħa fiżika tagħna. Imma mhux biss, li wieħed jikkontrolla lilu nnifsu u jżomm il-moderazzjoni fl-ikel jgħinna biex nikkontrollaw lilna nfusna f'affarijiet oħra wkoll. Infatti, ir-regola li se nħaddnu llum hi li mingħajr bżonn la niekol u la nixrob barra mill-ħin u bla ma noħroġ mill-qies. L-Ispiritu Santu jgħallem li bosta u saħħithom u mietu minħabba li kellu x-xorb żejjed. Iżda min jastieni jżid għalih innifsu l-ħajja. Is-sawm fih ġid immens mhux biss għar-ruħ imma wkoll għall-ġisem. U huwa stmat wisq mid-dawl tal-grazzja, filwaqt li min-natura huwa disprezzat wisq għax ingannata taħseb li huwa ta' ħsara għaliha. Is-sawm jipplaka l-Alla, jerfa' ħsibijiet tal-bniedem fil-ħwejjeġ eterni, jagħmel virtuż dejjem iżjed il-bniedem, irrażżan il-vizzijiet u jġib premji kbar. Bil-kelma sawm m'għandux wieħed jifhem li m'għandux jiekol u lanqas jixrob qatt, għax li kellu x-xorb huma meħtieġa għall-ħajja tal-ġisem. Iżda jifhem li jiekol u jixrob kwantità meqjusa, la iżjed u la anqas, u f'ħinijiet determinati, u li l-Providenza tqiegħdlu qudiemu bla ebda tgergir dwar il-kwalità. Is-sawm mhuwiex għal min ikollu jtemm xogħol ibes, għax l-istess xogħol ipatti għas-sawm li fih l-istess mertu. Għalhekk ejjew nippruvaw sabiex fil-ħajja tagħna ikollna kontroll fuq dak li nieklu u x'ħin nieklu, sabiex nibbenefikaw mhux biss minn ħajja itwal imma wkoll sabiex Alla jagħtina l-grazzja li nerfgħu l-ħsibijiet tagħna fih biss. Is-sawm u l-kontroll huma prezzjużi wisq u prattikati minn dawk li jixtiequ jsiru qaddisin. Għalhekk maqudin flimkien bi spirtu ta' umiltà nitolbu li Alla jagħmilna qaddisin bħalu billi wara kull invokazzjoni ngħidu flimkien qaddisna. Alla ta' missierna Adam. Qaddisna. Alla ta' Iżak. Qaddisna. Alla ta' Ġakob. Qaddisna. Alla ta' missirijietna. Qaddisna. Alla tal-profeti. Qaddisna. Alla tal-apostli. Qaddisna. Alla tal-martri. Qaddisna. Alla tal-qaddisin kollha. Qaddisna.